Prezenza ta' Huawei wa f'pajjiżna tfisser żvilupp fit-teknoloġija u riklam tajjeb għal pajjiżna. Għallilna dan Ronald Attard, Country Managing Partner ta' EY Malta. Hija waħda mill-kumpaniji li qed tikberu naħseb tajjeb għal Malta għax huwa waħda min minn dal-kumpaniji l fis-suttur tat-teknoloġija li jekk Malta trid tkompli tiżviluppa fit-teknoloġija huwa wieħed mill-ismijiet li wieħed ikun irid hawn Malta. Għattart spiegħalna kif parti mis xolta EY li hija kumpanija internazjonali u għalli ġib flimkien kumpaniji fl-Azja u fiż zona tal-Paċifiku u jajnom jizvilu id negozju tagħhom fl-Europa. Kif ġara f'dan il-kas fejn f'konferenza f'Xangaj inħolo il-kuntat li umbat t mesġa mis sinjura sajmit siljang. Huawei timpiega 170.000 persuna u toffri servizju prodotti għal terz tal-popolazzjoni dinija. Mistoqssi jekk li l preżenza ta' din il-kumpanija se tagħmel differenza fid dera ta' pajjiżna ma' investituri oħra, għattar wieġeb hekk. Sejd bħal meta jkollok. Fxi jħor ieħor, A household name, daw jgħetm il-household name x-ċenijs, jgħan se pjistaw jgħattar għaw. Ismijiet uħra kjem il-ċina, kjem il-reġun u il-fat li jesem bħalda ikun stabili s-fajizna. Minna ħat jaw il-kap-ezekutif ta' Huawei Italia, Edward Chen, spiega li Huawei setkun jt-tahdem jt-fit ma' kumpanij lokali u il-gvern. So we also would like any company in Malta to work together with us. By doing so, we can not only, you know, Build, you know, the 5G technology, but we can tailor make, or we can, you know, input the needs of you guys into our system, so that we can benefit uh, together at the end.